Settembru ta' din is-sena ra l-inqas numru ta' nies jirreġistraw tul dan ix-xahar fi kważi 35 sena. Dan meta n-numru ta' persuni jirreġistraw għall-impjieg kien ta' 4924 persuna. B'hekk meta mqabbel ma' sena ilu il-qatt naqas bi kważi 1700 persuna biex wieħed minn kull 4 persuni li kienu qiegħda is-sena li għaddiet issa sab impjieg. Dan ifisser ukoll li tul is-sena li għaddiet kull jumejn 10 persuni qiegħda sabu xogħol. Dan jikkontrasta mal-5 snin tal-amministrazzjoni preċedenti fejn bħala medja kull jumejn persuna aktar kienet tispiċċa tirreġistra. Intant it-tnaqqis qawwi fil-qatt matul din il-leġislatura qed jinħass l-aktar fost iż-żgħażagħ li naqas b'miet. Il-Gvern innota dan ir-riżultat pożittiv u qal li fi żmien meta Simon Busuttil kien viċi kap, in-numru ta' nies jirreġistraw kien żdied b'266 persuna jew aktar minn 4 persuni kull jumejn. Dan minkejja li f'dak iż-żmien l-amministrazzjoni preċedenti żiedet l-impjieg mas-settur pubbliku bi 11 kull jumejn.